Issa li l-kesħa tax-xitwa qed tolqod ġmiela lill-Gżejjer Maltin, ħafna ħarġu l-heaters sabiex ikunu jistgħu isaħħnu djar tagħhom. Madankollu jekk ma jittieħdux il-prekawzjonijiet neċessarji, dawn il-heaters jistgħu faċilment jikkawżaw inċident traġiku jew ieħor li jikkawża danni kbar fir-residenzi. Tkellimna mal-manager tal-operazzjoni tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, is-Sur Anthony Pisani, fejn spjega kif wieħed dejjem għandu jassigura li l-appliance tiegħu jinsab fi stat ta' użu tajjeb u issa wkoll lil dawk li jużaw heaters li jsaħħnu permezz ta' fjamma. U dejjem huwa importanti li la inti għandek fjamma għaddejja ossiġnu ma jinqatax. Jekk inti toqgħod attent li inti ma tdaħħalx heater tal-gass u talaq il-bieb tal-kamra. Illa lix il-heater tal-gas biex taħdem għandha bżonn ossiġnu kontinwament. Mela allura jekk inti issa laqt il-bieb, il-chances huwa li naqqas il-level ta' ossiġnu, chances li tintfilek il-heater ukoll. Li mbagħad tagħmel carbon monoxide poisoning. Is-Sur Pisani sostna wkoll li sabiex tipprevjeni dan milli jseħħ għandek dejjem iżżomm bieb jew tieqa miftuħa. Ġifieri x'imkien id-dar irid importanti li jkun hemm ċirkulazzjoni ta' arja għaddejja. Ħalli dejjem ikun hemm bdil ta' arja fid-dar. Huwa spjegaw ukoll kif il-heaters għandhom jinżammu kemm jista' jkun fiċ-ċentru tal-kamra. Dan sabiex jiġi evitat ir-riskju li jintlaqtu u jduru viċin wisq tal-amara, sodot u sufanijiet. Hawnhekk huwa semma fatturi bħall-anzjani, tfal żgħar u annimali domestiċi. Jekk ikollok nies li għandhom xi pets u jkollhom il-heaters, il-pets ovvjament daw iħobbu sħana, ħajarsqu fejn il-heaters, iċċaqalqu il-heater u jista' jkun li radiated heat li ovvjament diħa tikber fl-intensità tagħha tiffoka fuq l-amara u jispiċċa jekk ikollok xi combustible material bħal bedspread jew covering tas-sodda jispiċċa biex taqbati. Is-Sur Pisani fakkar ukoll kif il-heaters għandu jkollhom plakkek bi standards Ewropej, ma jitqabdux ma' extensions u triple adapters u jiġu evitati plakkek tal-plastik. Ma nużawx plakkek lekk inti heater tal-elettriku, ma tużax heater aw il-plakka tal-plastik, ma tuża il-plakka li tkun tal-kina. Rajt li tifla iktar kurrent. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.